Il-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi beda xogħlijiet b'investiment ta' 26,000 euro biex isiru bankini ġodda fit-Triq il-Kbira. Is-Sindku Alessia Bsajla Żammit tkellmet magħna dwar dawn ix-xogħlijiet. Il-Kunsill Lokali huwa determinat li jibqa' jkun viċin ir-residenti u jġib investiment illi itejjeb il-ħajja u l-kwalità ta' residenti Siġġiewin. Fl-istess waqt il-ġimgħa li għaddiet beda wkoll ix-xogħol għal night shelter tal-anzjani illi se jsir fiċ-ċentru ċiviku tal-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi u anka għaddejjin ix-xogħlijiet fuq il-latrina ta' Arlapsi fil-waqt li qed ninsistu mad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi biex ifittxu jibdew ix-xogħlijiet fil-Park tal-Lapsi ħalli meta jitlestew dawk ix-xogħlijiet il-Kunsill Lokali ikun jista' anka iwettaq il-bandli ġodda illi ħajinvesti fihom fil-Park tal-Lapsi. Fl-aħħar laqgħa tal-Kunsill is-Sindku Nazzjonalista resqet emendi għal mozzjoni preżentata mill-Kunsillier Laburista Dominic Grech. L-emendi mresqa mis-Sindku ġew appoġġjati u approvati b'maġġoranza tal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista Julian Borg, Gillian Farrugia Paċ u Mark Anthony Vassallo. L-emendi inkludu li jsiru xogħlijiet wara li ġie konkluż tender, li jiġi allokat budget għal bankina u li l-Kunsill Lokali jerġa' jitlob għajnuna lill-Gvern li ma laqax talba biex joffri għajnuna l-aktar xogħlijiet fit-toroq ta' Siġġiewi u li x-xogħlijiet isegwu investimenti li diġà għamel il-Kunsill fl-aħħar snin fosthom bwiċċ ġdid fit-Triq id-Dejqa, Triq il-Midħna, Triq in-Newba, Triq Bur it-Tok, Triq Wit Kosta, Triq Nerik Vassallo u Triq San George Preka. L-emendi inkludu wkoll pożizzjoni dwar post fuq Facebook mill-Kunsillier Dominic Grech illi ma tax informazzjoni sħiħa u korretta fuq din il-bankina. Dominic Grech l-ewwel ressaq mozzjoni biex issir il-bankina imbagħad ivvota kontra l-istess mozzjoni li ressaq huwa stess għaliex ma qabilx mal-emendi tas-Sindku. Fil-fatt f'risposta fuq Facebook is-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit qalet li l-Kunsillier Laburista Dominic Grech mhux qed jagħti informazzjoni sħiħa fuq Facebook fosthom dwar il-mozzjoni li hu vvota kontrija. Tenniet li dan huwa erq u bsaten fir-roti mill-Partit Laburista. Is-Sindku tas-Siġġiewi qalet li minkejja dan issa tibqa' taħdem għal ġid tas-Siġġiewin u viċin ir-residenti tas-Siġġiewi.